li deċiżjonijiet kollha li nieħdu. F'laqgħa tal-kabinet li saret fil-binja tal-Kamra tal-Kummerċ, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar viżjoni li l-Gvern se jimxi fuq għall-ekonomija aktar b'saħħitha u kwalità ta' ħajja aħjar għall-poplu Malti u Awċi. Quddiem ir-rappreżentanti minn kull tessut tal-qasam tan-negozju, il-Prim Ministru wassal viżjoni b'saħħitha għal Malta imsejsa fuq 5 prinċipji. Mhux se nħares lura, imma se nagħti l-bażi li fuqha il-Gvern qiegħed jaħdem biex nibnu fuq it-tajjeb u nirranġaw fejn seta' sar aħjar. Ma rrid innaqqas xejn mit-tajjeb li ksibna bħala Gvern. Imma llum għandna esperjenza biżżejjed biex nipproponu flimkien mudell ekonomiku ġdid ibbażat fuq prinċipji li madwarhom irridu nibnu l-mudell ekonomiku ġdid. Il-prinċipju ewlieni jibqa' dak ta' kwalità ta' ħajja aħjar. L-ewwel punt ta' prinċipju huwa dak ta' governanza tajba fejn il-Prim Ministru semma li Malta diġà għandha l-bażi u wittiet it-triq għal dan hekk kif il-ġimgħat li għaddew rajna l-introduzzjoni ta' liġijiet storiċi fosthom dawk ibbażati fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. It-tieni prinċipju huwa msejjes fuq tkabbir ekonomiku għal kwalità ta' ħajja aħjar. Għal dan il-prinċipju Dr. Abela għamel enfasi fuq il-qasam soċjali fejn semma li l-housing għandu jkun ta' priorità u għal il-Gvern se jkun qed jara u jiżgura li pajjiżna jattira kwalità aħjar ta' turist. Iżda apparti dan il-Prim Ministru tenna li l-ambjent se jkun ċentrali f'dan kollu, saħaq kif pajjiżna għandu l-isfida tal-immaniġġjar tal-iskart u se jaraw li Malta tkun aktar nadifa b'inqas trab fl-arja b'iktar spazji miftuħa u deċiżjonijiet aħjar tal-pjanar. It-tielet punt ta' prinċipju huwa dak tal-edukazzjoni għall-ekonomija b'saħħitha fit-tul. Il-mira tal-Gvern issa hija dik li jommodernizza l-infrastruttura edukattiva ta' pajjiżna, b'mod partikolari ta' kif qed jiġu ippreparati l-edukaturi u l-istudenti. Li nippreparaw l-istudenti tagħna, l-żgħażagħ tagħna foqsma bħal life sciences, robotics, coding, l-infrastruttura tal-IT, software development, intelligenza artifiċjali, cloud computing, quantum, cyber security u industrija 4.0. Ir-raba' revoluzzjoni industrijali. Dan mhumiex il-futur iżda. Dawn qed iseħħu bħalissa fl-oqsma tal-manifattura kif ukoll industriji ġodda li diġà qed jirnexxielna nattiraw lejn pajjiżna. Ir-raba' prinċipju għat-titjib tal-infrastruttura ta' Malta. Hawnhekk il-Prim Ministru ħabbar ukoll li wasal fit-tmiem l-proġett sabiex pajjiżna ikollu t-tieni fiber optic cable bejn Malta u Għawdex u bekk nattiraw aktar industriji ġodda lejn il-gżira ta' tliet għoljiet. Il-bini tat-toroq ta' Malta u Għawdex kollha, is-sistemi ta' trasport aħjar u l-infrastruttura diġitali se jkunu wkoll minn ta' quddiem fuq l-aġenda tal-Gvern fejn tidħol l-infrastruttura tal-pajjiż. L-aħħar u l-ħames punt ta' prinċipju u li sal-2050 Malta tkun ħilsa mit-tniġġis tal-karbonju mir intermedjarji li ntlaħqu kull 10 snin. Li mhux wieħed ambjentali biss, imma huwa wkoll wieħed ekonomiku ibbażat fuq mudell ġdid li rrid nara għal Malta u għal Għawdex. Dan huwa mudell li imur lil hinn minn leġislatura waħda tant li se jara 6 leġislaturi. Irridu nibdew bi preparazzjoni imma mhux biss kliem fl-arja. Ninċentivaw bis-serjetà modi ta' trasport li jnaqsu l-emissjonijiet. Li d-deċiżjonijiet kollha li nieħdu ikunu jħarsu l-kwalità tal-arja tagħna. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Chwiereb fisser kif jinsab impressjonat bil-viżjoni li ħabbar il-Prim Ministru. Aħna għinna naħsbu x'irridu naraw u kif irridu nissuġġerixxu lill-Gvern, intom il-policy maker, aħna m'għandix il-Gvern, intom il-Gvern, ta' x'irridu naraw għal Malta fil-futur. U minn Malta fil-futur, għax verament irid ikollna viżjoni, Prim Ministru jiena impressjonajtni dal-għodu, nisimak titkellem fuq is-suġġetti kollha li nassigurak ma hemm l-ebda waħda minn dawk li semmejt inti li huwa kontrast ma' dak li qed naħsbu aħna bħala Kamra tal-Kummerċ. U smajthom organizzati kif taf tagħmel inti bil-mod kif elenkajthom huwa ta' serħan il-moħħ kbir.